Sitt attivisti u persuni b'diżabilità huma r-rebbieħa tal-Premju Formidabbli 2025. Permezz ta' dan ir-rikonoxximent li jingħata kull sena mill-Partit Nazzjonalista jintwera ratt ta' ħajr lil persuni li b'mod jew ieħor jagħmlu ħilthom biex jibnu soċjetà aħjar. Ir-rebbieħa huma Anatole Baldacchino, Adrian Assa, Tony Kakija, Mary Jane Kotajjar, Erika Ferrante u Nicole Muscat. Anatole Baldacchino huwa attivist ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità li għamel riċerka fuq il-mediċina thalidomide li kienet tingħata lil nisa tqal. Adrian Assa, apparti li hu viċi President tal-MFA, jispira persuni bil-marda tal-Parkinson's sabiex bħalu ma jaqtawx qalbhom. Tony Kakija flimkien ma' oħrajn ħoloq laqda Malta Cancer Support Association u Mary Jane Kotajjar fetħet il-bibien tad-dar tagħha u żammet magħha għal xhur immigranta u ma ħallitx id-diżabilità ixxekkilha. Erika Ferrante wafqet laqda Eriferi Cinematic Universe li sservi bħala spazju għall adolescenti u żgħażagħ bl-awtiżmu u l-ADHD. L-aħħar rebbieħa hi Nicole Muscat li apparti li rebħet il-Premju Nazzjonali Young Reporters for the Environment fl-2019 tagħmel xogħol volontarju fil-parroċċa tagħha. Ma' TVM News ix-Shadow Minister Ivan Bartolo qal li fl-edizzjoni ta' din is-sena biss daħlu 33 nomina għar-rebħ tal-Premju Formidabbli. Jalla tibqa' għaddejja, jalla tikber għaliex b'inizjattivi bħal dawn qegħdin nuru wkoll li l-politika fiha s-sabiħ tagħha. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li kulħadd għandu dritt jilħaq il-potenzjal sieħ tiegħu fl-aspetti kollha tal-ħajja u li kulħadd għandu dritt igawdi l-kwalità tal-ħajja li tixraqlu. Spjega li fil-fatt il-Premju Formidabbli jingħata lil persuni li minkejja li jkollhom xi tip ta' impediment f'ħajjithom xorta jibqgħu impenjati li jwettqu ħidma volontarja għal ġid fil-komunità.